L-integrità pubblika trid tkun ibbażata fuq il-fiduċja tal-poplu f'min imexxih u jirrappreżentah. Il-bażi ta' demokrazija il-pajjiż għandu jiffunzjona biha. Hekk intqal f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie ppreżentat pjan sħiħ ta' proġett xprunat u mmexxi mill-Uffiċċju tal-Kummissarju tal-Standards fil-Ħajja Pubblika bil-kollaborazzjoni tal-OECD u l-Kummissjoni Ewropea sabiex tissaħħaħ l-integrità u trasparenza f'Malta bilan illi l-pubbliku jerġa' jkollu fiduċja fil-politiċi, is-settur pubbliku jkun aktar effiċjenti u sussegwentament l-ekonomija terġa' tiġi fuq saqajja. Ġie spjegat li minn dan il-proġett li għandu jieħu ma' sentejn sabiex jitlesta wara diversi konsultazzjonijiet kemm mal-Gvern u l-Oppożizzjoni kif ukoll mas-soċjetà ċivili u diversi stakeholders se jkunu qed jissaħħu numru ta' aspetti fis-soċjetà tagħna. Fosthom se jkun qed jiġi aġġornat il-kodiċi tal-etika għal membri tal-Parlament fejn sussegwentament id-deputati, segretarji parlamentari u ministri se jkunu qed jingħataw ktejjeb tal-kodiċi sabiex jimxu pari passu miegħu. Spjegat li ser jingħata anke taħriġ fuq ir-reviżjonijiet tal-kodiċi. Fil-waqt li hemm ukoll il-ħsieb li jinħoloq ukoll reġistru ta' integrità fejn membri parlamentari jkunu jridu jirreġistraw kemm rigali li jirċievu kif ukoll benefiċċji u ospitalità. Hekk ukoll għandu jinħoloq reġistru ta' trasparenza fejn jitniżżel kull forma ta' lobbying. Ankollu se jkun qed jinkludi wkoll gwida għall-użu tal-medja soċjali mill-persuni f'pożizzjoni pubblika. Għaliex jekk politiku m'għandu xejn xjaħbi, m'għandux għalfejn ikollu problema li jiddikjara dak illi jseħħ fl-ambitu tal-pożizzjoni illi jokkupa. Il-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler saħa illi l-unika mod biex tiġbed nies validi lejn il-politika hija billi jkunu jafu x'inhu mistenni minnhom mingħajr ebda biża'. The support measures are expected to strengthen the capacity of my office in improving the integrity framework in Malta. They shall enhance the performance of my investigative role into breaches of conduct and assist me and my staff in our legal obligation to deal with conflict of interest, verify declaration of assets and registration of interest vis-à-vis persons in public life. A long-term outcome, however, is to move to a change of culture on public integrity. Fil-waqt li saħa illi b'impens ħieħ se jkompli wettaq il-viżjoni tiegħu minkejja xi ostakoli li jaf iħabbat wiċċu magħhom. Tu din il-konferenza l-messaġġ li f'pajjiżna hemm bżonn ta' bidla fil-kultura kien wieħed insistenti partikolarment bżieda fl-integrità illi għandha ssawwarna bħala poplu. Dan kif il-poplu għandu bżonn illi jżomm skrutinju fuq il-membri parlamentari illi jirrappreżentawh biex iżommuhom in check. Dan il-proġett tal-Kummissarju tal-Standards qed isir bl-appoġġ sħiħ tal-Kummissjoni Ewropea.